Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat lil Madonna ta' Pinu għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Ninsabu fil-15 il-ħadd matul is-sena u l-liturġija tal-kelma tkellemna dwar il-liġi ta' Alla, imma kif il-liġi mingħajr l-imħabba mhijiex biżżejjed. Il-liġi tkun akkumpanjata mill-imħabba biex nitħejjew tajjeb kif jixraq għalhekk għal dik ċelebrazzjoni illi llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Ruħ Joseph Carbonara, ejjew nitolbu l dan il-missier li jħobbna b'imħabba kbira l-maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, għaruf Alla, bin il-missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, int li tneħħi dnubiet tad-dinja, l-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jitebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġie. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib ta' Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu qal: il-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid miegħek jekk inti tisma' l-kelma tal-mulej Alla tiegħek u tħares l-ordnijiet tiegħu u l-liġijiet miktuba fil-ktib ta' din il-liġi. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha. Din il-liġi li qed nagħtik illum mhijiex tqila għalik u anqas il-bogħod minnek, mhijiex fis-sema biex inti tgħid: min se jtellaqna s-sema jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. U anqas mi lem il-baħar biex tgħid: min se jmur lem mill-ibħra u jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. Imma din il-ħaġa iqribek sewwa f'ommok u f'moħħok biex tagħmilha. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali: tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Ngħidu flimkien: tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok Alla weġġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek.
u jġibni mulej, għax mill-aħjar tubitek, dur lejja fil-kobor tal-ħniena tiegħek ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Hija imma jien imsejken u batut, terfani Olla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħar l-isem tal-Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej, ma jismelx l-imjasrin tiegħu ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax Alla jsalva l-Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda u ma jerġgħu lura u jagħmlu fiha, jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. It-tieni qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu l-Kolossin. Puti, Kristu xbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien hemm maħluq kollox fis-sema u fl-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat, kollox bih u għalih maħluq. U li qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li l-Knisja, u li jirbidu l-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu jagħmel fih il-milja kollha, bih Alla oġbu jerġa' jħabbib kollox miegħu, bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib, ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Il-klim tiegħek mulej u b'spirtu u ħajja, għax int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għarif tal-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih Mgħallem x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha? U dak wieġbu, int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu, sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu, u l-proxmu tiegħi minnu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien nieżel minn Ġeriko. Kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalem u waqa' f'idejn il-ħallelin. Dawn neżżewh, biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u rah għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u rah għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Sammaritan, wasal ħdejh, rah u tħassru
resaq lejh, dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabatomlu u mbattellu fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus. Tom lil tal-lukanda u qallu hu ħsibu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta jint min jidillek li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallilin? Min ħenna għalih wieġbu dak. Qallu Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelu nitfaħtfu minnu biedna. Mallem x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Naħseb kollha rridu nirtu l-ħajja ta' dejjem, il-fatt li qegħdin hawn juri dan. U l-aħħar sentenza li qallu Ġesu mur għamel hekk int ukoll. Biex nifhmu l-kuntest tal-Vanġelu tal-lum irridu nifhmu ftit x'hemm wara dan il-Vanġelu. L-ewwel nett Ġeriko kienet belt li minna kienu jgħaddu ħafna pellegrini għax kienet fit-triq lejn Ġerusalem. Il-Vanġelu ta' Luqa li rajna parti minnu llum, kapitlu 10 biex nkunu eżatti, versi 25 sa 37. Jiddeskrivi l-ħajja kollha ta' Ġesu fil-mixja tiegħu lejn Ġerusalem. Jiġifieri il-Vanġelu ta' Luqa jiġri kollu fil-mixja ta' Ġesu lejn il-belt ta' Ġerusalem. X'kien sejjer jagħmel Ġesu Ġerusalem? Ġesu kien jaf li sejjer Ġerusalem biex joffri lilu nnifsu fejn kienu ħajsalbuh joqtluh ħalli jkun jista' jsalva lilna. Jiġifieri kien pellegrinaġġ ta' mħabba lejn Ġerusalem. Ħafna li kienu jgħaddu minn Ġeriko biex imorru Ġerusalem iridu jgħaddu minn biċċa deżert li kienet famuża. Kulħadd kien jibża jgħaddi minnha u ħafna drabi ma kinux jivvjaġġaw weħedhom għax ġa dik il-biċċa deżert kien hemm ħafna briganti illi kienu jaqbżu fuqek ituk xeba jħalluk għall-mewt u jisirquk. Issa tgħiduli jiena meta kont żgħir u kont naqra tal-Vanġelu u sa ftit ilu wkoll hekk kont ngħid prosit għal dawn iż-żewġ wieħed Assis u liħu Levita li kien dottur tal-liġi kien jisu katakista li jgħallem il-liġi ta' Alla. Prosit għalihom it-tnejn, suppost jagħtu eżempju u ġġudikajthom. Issa ngħidilkom għaliex forsi kellhom ftit raġun ma jgħinuhx, imma għalhekk iridu nifhmu tajjeb il-Vanġelu. X'inhi propjament it-tagħlima tal-lum? It-tagħlima tal-lum hija din. Il-liġi, anke fil-ewwel lezzjoni rajna, il-liġi qiegħda hemm biex lilna tiggwidana. Però il-liġi mingħajr imħabba, ifhmuni, il-liġi mingħajr imħabba ma tiswa xejn. Jekk jien nobdi l-liġi u m'hemmx imħabba, għadni veru ma fimt xejn mill-fidi. Ħanġibilkom eżempju tifhmuni. Il-liġi tgħidlek tisma' l-quddies kull nhar ta' ħadd huwa obbligu. Għandek il-ommok jew missierek jew it-tifel mixħud fis-sodda. X'in il-priorità? Il-liġi tgħidlek ejja l-quddies huwa obbligu. X'in il-priorità tiegħek bħala omm jew bħala ibn? Mhux tieħu ssib l-ommok jew lil-ibnek. Mhux il-liġi ħassalvana imma l-imħabba. Id-dmir tiegħek jiġi il-fuq mill-liġi f'dan il-każ. U din li qed jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum għax aħna kultant bħala nsara impoġġu l-liġi qabel l-imħabba. Impoġġu l-liġi mingħajr l-imħabba x'dik l-ar ħanisma' l-quddies biex insalva. Ħammur inqer darba f'sena kif jgħidilna ħalli nitqarben darba f'sena il-preċetti biex insalva. Imma m'hemmx imħabba. Mela, għaliex dan il-Qassis u dan il-Levitiku baqa' miexi. U għaliex dan is-saċerdot saqsih Ma'allem, xirrit nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Dawn kellhom 630 kważi 630 u 25 jew 625 liġi barra l-10 kmandamenti. U jgħidilna l-Vanġelu biex iġarbu għallu hekk il-Ġesu
biex jara li ma wieħed ħajat importanza Ġesu. U Ġesu ma rispondeħx ovvjament, għallu xem miktub fil-liġi. U dak ikkwotalu l-iktar tnejn importanti, ħobb lill-Alla tiegħek bħalbek kollha bruħek kollha b'ġismek kollu u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek li huma l-10 kmandamenti. Mur għallu tkun salf u dak biex ikompli ifixklu lil Ġesu għallu u l-proxmu tiegħi minu? X'domanda? Minu l-proxmu tagħkom? Minu l-proxmu tiegħi? Għad għamiltu għad id-domanda? Għax jien għamilta li l-nifsi u tgħallimt ħafna. Minu l-proxmu tiegħi? Il-ġar, ommi, missieri, ħuti. U Ġesu f'din il-parabola jidilna minu il-veru proxmu tiegħi ta'. U hawnhekk jiena li laqtitni fil-laħam il-ħaj u swit li taġġejt f'dak is-sens għax il-proxmu tiegħi mhux biss dawk in-nies li nħobb. Il-familjari tiegħi biex immur nar xi ħadd l-isptar ikun jiġi minni ġa diffiċli kultant bil-ħajja maġla tal-lum. Imma mmur għax ommi jew oħti jew it-sija jew dak li l-lum qabżu fuq u tawħ xeba fil-Vanġelu ma nafu xejn fuqu. La nafu kienx ludi, la nafu kienx barrani, la nafu kienx ġuvni, la nafu kienx xieħ, anzjan, la nafu kienx sinjur. Frattant dan huwa l-proxmu tagħna. Il-bniedem li ma nafuħx minn Adam. Faċli immur nara lil-lom mill-isptar, noqgħod magħha nieħu ħsieba kemm hu diffiċli mmur fis-sodda ta' ħdejja fejn il-persuna li ma nafx u nieħu ħsieba bħalma nieħu ħsieb il-ommi. Il-proxmu tagħna huwa anonimu. Biex issalva ruħek Ġesu qallu mur u għamel hekk int ukoll. Dak l-ewwel qassis li għadda meħdeħ ħalli ma niġġudikawx għax jiena ġġudikajtu. Ma messux ans il-Vanġelu jgħidilna għadda l-ġemb. Għax f'waħda mill-liġijiet tagħhom kien illi biex imorru Ġerusalem u jiċċelebraw ma setewx imissu ma' demm. Għax kienu jkunu mnizza qegħdin tifhmun il-punt il-liġi hawnhekk fil-ħajja ta' dak ġiet qabel l-imħabba. Għalhekk il-Vanġelu tal-lum sabiħ ta' priorità lill-liġi u ma jgħinux. Mentri l-priorità kellha tkun l-imħabba. Mhux li jmur jiċċelebra. L-istess għamel il-Levita, dak li kien jgħallem il-katekizmu. Għax kien jaf li hemm il-liġi jekk tmiss mad-demm ta' xi ħadd ma tistax tmur f'Ġerusalem fit-tempju u tisma' l-qudis jew tiċċelebra l-funzjoni, x'għamel warrab fil-ġemb ħalli żgur ma jmix smiew biex ikun jista' jobdi l-liġi, mentri l-liġi vera il-liġi mingħajr imħabba ma tagħmilx sens. Kieku kellu l-liġi bl-imħabba dawk iż-żewġ min-nies kienu jieqfu jgħinuh il dak. Min għenu? Barrani, u jgħid li ma jemminx, Samaritan, li l-lut laqas kienu jħarsu lejhom. U ħafna studjużi tal-Bibja jxebħu da Samaritan, di sabiħa wkoll nixtieq naqsama magħkom, ma' Kristu. Dan li qabżu fuq kien ħireġ minn Ġerusalem, mhux kien sejjer pellegrinaġġ lejn Ġerusalem. U ħafna jxebħuh magħna li nitilfu lil Kristu, nitilqu minn Ġerusalem fil-ħajja tagħna tad-dnub, is-swat li laqqat u s-ser li laqqat huma id-dnubiet ta' dan il-persuna u s-Samaritan it-tajjeb huwa Kristu li għalkemm ma jafekx għax inti abbandonajtu jieqaf miegħek u juħsibek sakemm jarak tfiq. Għax hemm l-imħabba. Ġesu ma jaġġixxejx bil-liġi, jaġixxi bl-imħabba. Ġesu li lna jħobna kif aħna, din ma nixbanejt qatt ma nixbanejda. Ġesu jħobna kif aħna u mhux kif suppost inkunu, għax min minna hu kif suppost ikun eżis ħuti. Imma meta nindunaw li aħna maħbubin kif aħna, anke hemm idimba, imbagħad inbidlu ħajjitna. U dik id-differenza. Dik id-differenza. U dan is-Samaritan tant ħabbu li luqaf vers wieħed mhux ħandewwinkom temma tant hawn xtej. Vers wieħed jgħidilnek mhux tal-li beża minnux kien imċappaż bid-demm, resaq lejh. Dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbejt u rabathomlu. Imbagħad tellew fuq il-bima tiegħu ġifieri jew mexa l-kumplament tat-triq lilu tellew fuq il-bima tiegħu.
waslu fil-lukanda u ħaħsibu. Ġifieri sakemm qatt fil-lukanda qatt juħsibu widawih. L-għada ħareġ il-flus biex tagħmel tal-lukanda u qallu ħsibu int għax jien għandi bżonn nibqa' sejjer fuq ix-xogħol tiegħi u meta niġi nerġa' nħallsek. Ma xi ħadd li ma kienx jafu u li probabbli xi nifieq ħajitlaq il-barra minn dik il-lukanda u qatt ma jerġa' jarah. Dan hu il-ġirien tiegħek, dan hu x'insaqsa dik id-domanda min hu il-dak li għandi ngħin jiena, anke lil dak li ma nafx, il dak li ntaqam jew fit-triq li ġej minn pajjiż ieħor. Li ma nafx istorja għandu. Ma ninsewx li aħna għaddejna minnu bħala pajjiż dan, sifirna l-Awstralja, sifirna l-Kanada, għax kellna bżonn ix-xogħol. Mhux faċli, għalhekk u l-aħħar punt u nieqafaw. Hemm differenza bejn imħabba sentimentali u imħabba vera. Meta tnejn jiffansjaw il-xulxejn x'jiġri? Is-sentiment. Imma dik għadha mhix imħabba. L-imħabba tiġi biż-żmien, l-imħabba hi meta tagħmel sakrifiċċju għal dik li tħobb, meta tagħti ħajtek għal uliedek. Dik il-vera mħabba, għalhekk ħafna żwiġijiet ma jirnexxux għax nieqfu biss fuq is-sentiment. Dik it-tferfil nħossu fil-qalb tagħna, fil-bidu. Imma l-imħabba tmur li hemm minn dik. L-imħabba tinżel tinfaxxa s-saqajn ta' dak li jkun. Jiena sikwit immur l-isptar għax għandi u hekk rajt dal-Vanġelu ikun hemm xi xjuħ iridu iqerru dejjem kuljum, immur kuljum u kuljum iridu jqerru, imma u int ma jkollokx moħħhom bħala qassis, mhux moħħhom ikollok moħħhom imma kuljum iridu jqerru. U hemm wieħed miskejn irid iqer kuljum. U dan mhux tal-li jqer, tal imbagħad ibus lek idejk, mhux ibusilek, ilek insomma. U tibda tgħid imma hemmhekk l-imħabba, ifhmuni x'qed ngħid, hemmhekk l-imħabba. Il-dan il-barrani għal-bidu sibta diffiċli jiena anke bħala qassis. Ma jiġix minni, ma nafux. B'rispett jiġi jbuslek idejk u jimlek idejk bil-bżi, imma dik il-imħabba jeżis ħuti. Dik il-imħabba u mhux sentiment, għax jien ma tziti jew ma ħoħti jew ma ommi nagħmilha dik qiegħda l-isptar u niddejjaq ukoll, imma xorta aħseb wara tagħmilha mal-barrani. Għalhekk Ġesu jgħid mur għamel hekk int ukoll bħalma għamel dak is-Samaritan. Il-barrani huwa dak li għandi nħobb, mhux dawk li naf biss, għax x'iswilna li nħobbu l-min nħobbna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Infakkarkom ukoll illi llum magħna għandna Little Sisters of the Poor, dawn huma sorijiet li jaħdmu ħafna mal-morda u mal-foqra. Jiena meta kont żgħir kelli xi 17-il sena kont immur il-Ħamrun, ngħinuhom anke nisbħu twieqi, ngħinu lill-morda, nitemewhom, jagħmlu ħafna ġid. Illum issa ssir ġabra fil-Knisja, imma dawn is-sorijiet ħajkunu fil-bieb biex mill-karità li ntuhom mill-ġid tagħna li ngħinuhom inkunu qed ngħinu tinsewx li aħna ma nagħmluhx mas-soru jew ma dak ix-xjeħ, aħna nagħtu l-flus u mbagħad jagħmel Alla. Ftit għajnuna li nistgħu nagħtu hija karità. Għalhekk kemm jista' jkunu nkunu ġenerużi. Inqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla wieħed, missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'milej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn. Imnissel u mhux magħmur, natura waħda mal-missier, sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżies wara li smajna l-kelma ta' Alla ejjew nitolbuh biex jisma' t-talbiet tagħna u jħenna għalina kif aħna lesti nħennu għall-proxmu tagħna. Għalhekk ngħidulu
uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Tolbu għas-saċerdoti tagħna biex ikunu saċerdoti qaddisin biex jaqdu bil-fedeltà l-ministeru tagħhom, nitolbu. Tolbu għall-gvernijiet tagħna biex jimxu bil-ħniena ma' rifuġati u mal-immigranti li jiġu fostna, nitolbu. Għal min jaħdem fil-professjoni medika, għal morda fl-isptarijiet u għal dawk li huma qed isofru minn kull xorta ta' vjolenza jew tbatija, nitolbu. Tolbu għalina l-kol miġbura hawnhekk għal din l-Ewkaristija biex b'imħabba naqdu l-proxmu tagħna bħalma Kristu u s-Samarin it-tajjeb jgħinu lilna, nitolbu. Missier ħanin fil-kmandament tal-imħabben tiġbart fl-imkien il-liġijiet kollha tal-patt il-qadim għatina qalb twajba u ġeneruża biex naħsbu fit-tbatijiet u l-miżerja ta' ħutna bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulejn l-offerta li qiegħda tagħmellek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-Knisija bi Kristu Sidna. Il-mulejn magħkom. Nerfu u nalfu, nissuħmajr l-mulejn Alla tagħna. Sewwa xira tassew lejn isir qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien jolulek ħajt. Għax bid-demm ta' ibnek bil-qawwa tal-Ispiritu Sant erġa' ġbart miegħek lil uliedek li jidnuk inxerrek miegħek minnek u int Alla wieħed fi 3 persuni. Bil-qawwa tiegħek għamqabkom f'kopru li hu l-Knisja tiegħek, il-ġism ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Sant. Għad tifħir tal-erf tiegħek bl-qis. Għalhekk nissieku mal-tajja tal-anġel u ferbil u faħur ntennulek u ngħidu Għaddejs, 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 lej Alla tal-eżerċitu, smewitu l-art, hija l-glorja tiegħek, Sanna fl-ola tas-suwi, birek, ġej, isem il-mulek. Sanna fil-ola tas-suwi. Għaddejs tassew il-lejt il-għajn il-Knisija, għaddes, għalek, nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalin il-ġisem bid-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajnibati għajdu ħobs, radlet il-ħajt, birek, qasam, tali d-dixxiti tiegħu għal, kulu u kulu il-koll minn dan,
dan huwa ġismi li jingħata għalik. Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġerat il-ħaj tali d-dixxiekli tiegħu u qal ħudu b'xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Demm li xxerret għalikom mal-bnedmin kollha għall-maghfira tad-dunuub. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u radulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari llum nitolbu għar-Roħ Joseph Carbonaro. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus ta' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid iżda ħelisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares xleħtijietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu la dalin trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u niswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tnejt nubit tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
ġisem flimkien mid-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. id-dem ta' Kristu.
Nirringrazzjawk Ġesu ta' din l-Ewkaristija li jogħġbok tiġi fil-qlub tagħna. Għatina l-grazzja li wkoll bħas-Samaritan il-proxmu tagħna jkun anke dawk li ma nafux, dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Għamel li liġi li nobdu tkun ukoll akkumpanjata mill-imħabba li hija importanti biex ngħixu ħajja nisranija kif jixra. Glorja lil Missier li liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sakrament biex ikabbar fina il-qawwa salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għamlikom żewġ avviżi. Il-bieraħ infetħet wirja tas-sew sabiħa fil-Mużew ta' Carmine Grima, nħeġġitkom biex tmorru tarawha. Iġġib l-isem Evangelion li tfisser Vanġelu, aħbar sabiħa. Din il-wirja artistika ta' Nathaniel Tewma kwadri jimpitrijnek, mhux kwadri komuni kif is-soltu naraw, turi iżbuħija li kellu Kristu lejn il-bniedem. Għalhekk inħeġġixkom biex tmorru iżżuru din il-wirja. Barra minn hekk min jakkwista xi kwadru ikun qiegħed jgħin is-santwarju ta' Pinu. Aktar milli torraw biss il-wirja inħeġġixkom li taqraw dak li hemm miktub fejn kull kwadru. Għax kull kwadru hemm miegħu miktub ħsieb u talba lil Kristu li jnebbaħna biżbuħija tiegħu. Għalhekk inħeġġixkom tmorru hija mezz anke biex nikbru fil-fidi tagħna, nitalmu. Aħħar avviż huwa proprju kif rajtu anke l-Vanġelu illum ma naħsibx li hija kombinazzjoni. Il-Vanġelu tas-Sammaritan it-tajjeb. Hekk magħna għandna s-sorjiet tal-Little Sisters of the Poor li x-xogħol tagħhom huwa proprju x-xogħol tas-Sammaritan li jduru bl-anzjani u b'dawk li s-soċjetà moderna tagħna qiegħda tarmi u twarrab fil-ġenb. U għalhekk jew aħna wkoll ngħinuhom f'din il-missjoni tagħhom l-ewwel qabel kollox nitolbu għal vokazzjonijiet biex anke tfajliet jingħaqdu magħhom ħajkomplu din il-missjoni jekk sabiħa. U t-tieni ħaġa hekk waqt li tkunu ħerġin mill-Knisja, is-sorijiet u l-helpers tagħhom qegħdin ħdejn il-bibien tal-Knisja, nitolbukom hekk tgħinuhom bl-offerta tagħkom. Grazzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier liben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.